ħanibdew bit-tielet post. Kompożizzjoni ta' Miriam Christine Borch, kitba ta' Julie Brinkat, kanzunetta Int tajtni idek, Miriam Christine Borch, fit-tielet post. Proset Miriam Christine Borch, it-talent minn Għawdex. Hawnhekk qed naraw il-kantanta żagħżugħa titla għall-premju Miriam Christine Borch. U anke il-kompożitriċi, anzi, hija stess, nitolbu lill-awtur, lill-awtriċi, anzi, li hija Julie Brinkat, li kitbet il-klim ta' din il-kanzunetta. Nfakrukom, Int tajtni idek. Proset. U mit-tielet post issa ngħaddu biex naraw min ġi fil-tieni post. Kompożizzjoni Viktor Fenek, awtur Joe Friġġieri. Il-kanzunetta Il-Gżira tal-Imħabba, kantata minn Godwin Lucas. Nistednu lill-kompożitur, lill-awtur u anke lill-kantant ta' din il-kanzunetta biex jitilgħu jieħdu il-premijiet tagħhom. Il-kantant Godwin Lucas, Gżira tal-Imħabba, tieni post. U wara li ingħataw il-premijiet tat-tieni post, ħanitlob il-maestro itina daqsxejn mużika ta' aktar tensjoni ngħidula. Il-kanzunetta rebbieħa tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija 1995, minix ħanajdilkom l-ismijiet, ħanajdilkom l-isem tal-kanzunetta. Din għalikom. Kompożizzjoni u kitba Enzo Guzman, kantaw Enzo Guzman, John Bandi u Tony Camilleri. Il-kommozzjoni tal-awturi, kantanti u kompożituri waqt il-loti tal-premijiet. U jiena ngħidlek Ruth, il-kommozzjoni u t-tensjoni mhux biss fihom imma anke fija x'saqajja li nżomma x'sejra hekk il-ħin kollu. Enzo maħniex naraw magħna. Enzo. Proset lil dawn it-tlet ħbib tagħna li l-kanzunetta tagħhom trattat propju dwar il-ħbiberija. Tlet ħbib li kantaw fuq il-ħbiberija. Tlet ilħna tlet uxuħ ferm popolari fuq l-istazzjonijiet tar-radju. Ekku, jiena kont qed ngħidu qalbi li mhux biss unur lilhom infushom għamlu imma għamlu unur lilna il-preżentaturi tar-radju il għaliex kif tafu issa ħadu l-ewwel post. Hawnhekk sar loti ta' trophies kollha u tal-premijiet kollha u nixtiequ nirringrazzjaw ukoll qed naraw il-logo tal-Air Malta li chairman tal-Kumpanija Nazzjonali tal-Air Malta, is-Sur Joe Entabone. Mela, waqt li nistiednu lil dawk li ġew fit-tieni u t-tielet post diġà niżlu daw m'għandu ngħid jiena Ruth. Le, niżlu. Għattilkom li jiena ċitat ukoll. Tajjeb naħseb illi nisimgħu għal darba oħra il-kanzunetta rebbieħa, mela kif għadnilkom fuq kompożizzjoni u kitba ta' Enzo Guzman,
ikantaw flimkien Enzo Guzman, John Bandi u Tony Camilleri il-kanzunetta Din Għalikom. Grazzi. Jena fissem ukoll l-ħabib tiegħi Tony nixtieq nirringrazzja lill-ġurati lilkom il-pubbliku, però sfortunatament qegħdin tnejn maħniex tlieta il għaliex il-ħabib tagħna u l-kompożitur tal-kanzunetta Enzo Guzman kellu iħalli teatru minħabba ċirkustanzi li ma kienx kontroll fuq. Eżatt. L-iskuża tax-xandir. Le, però irridu ngħidu li x-xogħol jitlob illi kellu jmur u kellu jmur għax-xogħol. Sfortunatament mhux qiegħed però ħanaraw kif inkantaw il-kanzunetta jiena u Tony Camilleri minn Enzo Guzman. Il-biċċa ta' Enzo nkantaw entom, okej? Issa tallimtu għax bajtu tżimgħu fuq ir-radio. Ok, maestro. Intom il-bibtana xtarru sewwa dal-klim fin. Biex nibdew fuq nokta tajba, seklu 21. Mina rebda distinzjoni ta' kulur jew ta' dialett. Se nikżukom bl-akbar ħlewwa u Nifdu font mingħajr stallet. Ħares ħabib, isma' niftit, għadini daqsxejn attenzjoni. Tinkweta xejn fuq dan li ġej. Min tissessib is-soluzzjoni. Hemm pjan infassal fil-jum li fit twilit. Ma l-isma' minni għax jien diġà ingdimt. Din għalikom il-bib tiegħi, dak nafu li ma nafx. Nofrulkom 4 noti biex nagħmlulkom ftit kuraġġ. Taħtawx għalkom mit-tinja, ma kulajma u ma kula. Tiffissawx fuq il-problemi għaliex għada ħadd ma ra. Ħadd ma jaħsillek wiċċek biex aħjar minnu tkun. M'għandix minnik jitmejjel, tkun ximla tkunx mazzun. Matul iż-żmien issib il-min joffrilek questa balzi hobbo. Le tibla xejn, m'għandekx għalfejn. Ta' minn sinjur lil min qed jotlob. Bid-dinja ssir it-tajjeb u l-ħażin. B'satem fir-roti issib matul is-snin. Din għalikom il-bib tiegħi, dak nafu li ma nafx. Għal-foqra u għas-sinjur il-min fis-sakra jew bilanċ. U għalikom il-bib l-oħra li moħrajn ma jitkellmux. Mhux għax mut iżda jaħastrax fil-politika ma jagħmlux. U għalikom il-bib tagħna illi moħħkom biss fi flus. Ma tafux illi mingħajrhom xorta ssib tanna u tfus. Il-dawk li jitħajru l-leħu frott li mħabba ngħidu biss. Apprezzaw id-don tal-ħajja, tagħtu xkaxxi jgħidu n-nies. Dina dawk li jilbu jgħidu tibħal tagħna mawlin kien. Biex imbagħad meta jitilfu jgħidu l-plejers mixtieqin. Dina dawk li jitkellmu nofs bil-Malti u nofs bl-Ingliż. Se nixbdulkom ftit your ears, kunu patriots please. U għal dawk li ċeplunna Nix jispassa fil-klam. u qabel jaqtaw jgħidulna veru proset tal-programm. Ħares ħabib, isma' naftik, u żgur li ssib konsolazzjoni. Thank you.
ħafna, nirringrazzjawkom minn qalbna. Jiena Fismi, fisem John, fisem Enzo Guzman. jien issa nħossni ċitat Tony Camilleri. Kuħat saqsina kif ħajja nixkom tiklikjaw 3 irġiel tajġ kem tpaċċu fuq ir-radio. Isma' nagħmilek mistoqsija qabel ma mmorru. Għamel inti mhux li mistoqsija. Ħadna rol fidejn, aħna preżentatur ukoll. Dan il-suċċess għal mhix deċiż tiddedika. Lil Enzo Guzman l-ewwel ħaġa, għax Enzo Guzman hija ironika il-ħajja. Tal-ħaġeb, Enzo veru bniedem ħajdu l-wek Sfortunat! Omru kollu jipprova jarbaħ il-Festival ta' Kanzata Maltija. Dejjem da. Tajġ kemm minna rehearsals qabel ma ħriġna nkantaw hemm wara li provaw. Isma' irridu ngħidu li jekk imorru lura fis-snin, meta rebħu ma marrux Ma marrux il-Eurovision. Kollox Meta ma ħażin. rebħux marru, meta reġa' rebħu, reġgħu ma marrux, id-darba xebħu mhux qiegħdaw. Nixtieq nagħmel ringrazzjament qawwi wieħed biss jiena. Ringrazzjament personali. Importanti ħafna minnkom forsi m'għandunawx il-bieraħ li jiena mill-żball qabel ma bdejt il-kanzetta u il-Maestro Joe Brown nexxielu jdaħħalni, daħħal l-orkestra miegħu ħaqqu ċabċin. Proset Joe Brown, proset l-orkestra kollha. Proset. kollha. Jiena nixtieq li dan is-suċċess li tirgaħ Enzo Guzman ukoll u mod partikolari tnejn min-nies li fil-ħajja tiegħi taġġu taġġ kemm jgħinuni. Il-mara u t-tifla tiegħi. Proset ħafna John Bandi u Tony Camilleri. Jekk ma nidħlux fuqhom daw verament ma jifqux. Eżattament. Grazzi ħafna. Mux tab xejnkom disġokis it-tlieta. Ċajta, unbadda, skemjat, waslet Carmen, Carmen jgħal ankar. Carmen Xkembri, fisem Enzo Guzman. Għadni kif għattil-lenzu fuq il-telefon li rebaħ ma jridx jemmen. Għaddu sissa. Għalli vera, għalli rti ċajtet l-le bis-serita, ġej jiġri, ma miskin vera zventurat, darba li rebaħ, he can't even enjoy the victory, ma xie tagħmel. Le. Carmen, aħna ma nistawx nwedu. Jabba żgur. Ma nistawx nwedu kill aħna qodu għaw nistennew il-lenzo, il-għalix il-ħin Naf, sal. naf, naf. Pero żgur illi intom il-telespettaturi intom li għedin għaweka ikolkom il-ċans u l-mezz kif tirringrazzjaw u tajdu proset il-lenzo umbat fuq Jina mezzi xorta oħra. nishtiq nirringrazzja li nisek li permetti li minuta fi Enzo illi fl-axħar qed jirrikonoxxu naqra t-talent li għandu żewġi. Thank you very much. Thank you. U għawek wasal il-ħin biex nalqu